xana, riħisfel hisfel u umdita, tlet elementi marbuta ma' ta' settembru u li din s-sena edin tassew jiddominaw il-jims xan ta' dan xar. Fil-fat bosta għegru minħabba l-klima xin pjaċe ta' dawn l-axar jiem, l sportiva din ir realtà etta mille aktar u aktar diffiċ li biex la pill lop tal-istagjon il-ġditt tal-futbol li bada' ixar li għadda. F'kummenti ma dan l-istazzjon, it-tabib tal-Molta Football Association David Attard spiega kif dan ix-xar partikolari qed joffri sfidi klimatiċi li mhux imdorrijin bihom fil-passat. Daż min tas-sena kien naqra eċċezzjonali li snin oħra f'termini ta' kemm ta' sħana kif kol ta' umdità li l l eżerċizzju fiziku f'ċertu klima tista' toħloq ċertu problemi. Marjament, kif fadna sħana, disidratazzjoni, dehydration. Fid-dawl tal-inċidenti li seħħew fl-ħarim fejn numru ta' player spiċċaw bħasħazin f'nofs xi partita, il-tqajna ma' John Briscoe White, player li spiċċa vitma ta' temperaturi għolin waqt l-oba li bdiet tintlab fl-4 ta' or nofs sinar. Jena, bazzikament, ħassajt kelli ħasħazin, fuq l-ikopteja, meta konna t staqsejn nuħu kol l-appell tijaw biex ikunu evitati incidenti simili. Femme għaw Malta għaw għafna umdita u għafna sħana. Fl-erba għamu mux ħin biex t-għabu l-oba. Għalija nibdew fil-6 u fit 8 mm, l-lop. Intant, b'reazzjoni għal dan il-kaz u kazijiet uħrajn, l-MFA ħabret l-lob kollu għal dan il-xar se jkunet jitressaq si għal biex bekki ta' fiftit mill-impatt tal-klima. L-MFA jderila li minħabba ċin li għanna palissa li minflok kompli business program fejn inti ankatati allowance għal u ħafnik water breaks, etc. Illi ti posponi naqra l-ħin tal-lob biex forsi tnaqqas mill-impatt tas sħana u l-imdita.